kien dan il-bniedem? X'aġġen il-leħħa ta' ħsiebu? X'sawwar is-seħer tiegħu fuqna l-koll? X'niseġ il-qawwa li ħakmitu? X'fassal il-qilla ta' ruħu? Waħedhom jiġu il-mistoqsijiet. Jitnislu mir-rieda li nitalmu. Jitkattru max-xewqa li nifhmu. Jintemmu ma jistawx. Għax kull waħda iġġib oħra u aktar. Nistgħu biss inħarsu lejn il-ġrajja li bdiet mill-bogħod 27 ta' snin ilu u nilmħu dal-bniedem jikber u jikber. Sakemm sar ġgant fil-ħajja tagħna, ġgant li kabbarna l-koll. Kien wieħed minna, kien wieħed bħalna, iżda u waħdu fakkarna dak li ma konniex, dak li qatt ma bsarna li nistgħu nkunu, dak li llum jidrilna li sirna. Tagħna l-gburija li nkunu dak li stajna, il-gburija li ma tistħix, il-gburija ta' nazzjon, il-gburija ta' poplu ħieles. Għexna miegħu u għex magħna, ħdimna miegħu u ħadem magħna, ħlomna miegħu u ħolom magħna, għamilnieh akbar milli kien u għamellilna akbar milli konna aħna. Flimkien wettaqna ideal, l-ideal tal-ħelsien ta' artna, ħelsien imsejjes fuq ix-xogħol, fuq ftehimiet mal-barrani, ħelsien b'ħidma l-paċi bejn il-ġnus u l-poplu, ħelsien marbut ma' ebda qawwa ħakkiema u ġellieda. Dan il-bniedem li mexxa l-ġrajja tagħna għal nofs seklu, il-koll inħarsu lejh minn għajnejn differenti. Il-biċċa l-kbira tagħna għandhom tifkiriet tiegħu li għadhom iħaddnuhom sal-lum, tifkiriet li jożżuhom, oħrajn tifkiriet li jqanqluhom. Huma kollha tifkiriet li jagħmlu semm minn storja waħda. L-istorja ta' bniedem li għad irridu nkomplu nifhmu. L-istorja ta' bniedem li għad irridu nitalmu minn kien ta' bilħaq. L-istorja ta' bniedem ta' 1000 lew.